Il-Kamra tal-Kummerċ sejħet għal-laqgħa urġenti tal-MCESD sabiex tiddiskuti l-kriżi attwali tal-COVID-19 f'pajjiżna. Fl-interess tas-saħħa u l-ekonomija tal-pajjiż, il-Kamra tal-Kummerċ appellat għall-introduzzjoni ta' miżuri ġodda aktar f'saħħithom. Fi stħarrija l-Malta Chamber qalet li hu evidenti li aktar dixxilpina hija meħtieġa kif sar f'pajjiżi oħra. Għal din ir-raġuni l-Kamra qed tappella sabiex jiżdiedu miżuri xierqa. Il-Kamra tal-Kummerċ qed tissuġġerixxi li l-awtoritajiet għandhom bżonn iżidu l-kampanji ta' għarfien dwar is-serjetà tal-effetti tal-pandemija li bħalissa qed taffettwa ħajjet kulħadd madwar id-dinja kollha. Barra minn hekk il-pubbliku għandu jkun jaf li l-ħajja mhijiex lura n-normalità kif konna nafuha qabel il-pandemija. Għal din ir-raġuni l-Kamra tal-Kummerċ appellat biex tissejjaħ laqgħa urġenti tal-MCESD biex tiddiskuti s-sitwazzjoni u l-ħtieġa li din issir prijorità nazzjonali għal kulħadd. Il-Malta Chamber qed tipproponi xi restrizzjonijiet jiġu introdotti immedjatament sabiex tikkontrolla ż-żieda attwali fil-każijiet. Ir-restrizzjonijiet proposti jistgħu jinkludu fost oħrajn it-tnaqqis tad-daqs tan-nies f'attivitajiet soċjali u l-ilbies ta' maskri f'kull ħin barra mid-djar. Barra minn hekk l-awtoritajiet jistgħu jikkonsidraw ukoll l-għeluq temporanju ta' ċerti stabbilimenti ta' divertiment u postijiet oħra. Fir-rigward tal-edukazzjoni, l-ġenituri qed isiru xettiċi dwar kif jibgħatu lil uliedhom l-iskola. Il-ftuħ mill-ġdid tal-iskejjel li jibqa' fl-aħjar interess tat-tfal tagħna jista' jseħħ biss taħt infurzar dixxiplinat. Il-Kamra tal-Kummerċ qarret li rridu naħdmu fi żmien qasir biex niżguraw li r-rata ta' infezzjoni terġa' tinġib taħt kontroll, filwaqt illi miżuri urġenti għandhom jittieħdu wkoll fid-djar għall kura l-anzjani.